X'rispett għandek lejn is-sajjieda u l-awċin li jaqsmu l-fliegu kuljum, dawn in-nies ħaddiema wkoll jissejħu. Argument infantili u ta' diżrispett. Kienu dawn uħud mir-reazzjonijiet illi rċieva Roberta Bela wara l-kumment dispreġjattiv illi jagħmel waqt attività politika fil-konfront ta' dawk kollha li jaħdmu fuq il-baħar, sempliċiment biex jattakka l-proposta tal-Partit Nazzjonalista illi jsir fuel hub fuq Hertz Bank, fejn wara biċ-ċar illi għalih kull min ibaħħar jew jaħdem fis-settur marittimu donnu għandu professjoni inferjuri. Ta' kuljum irridu joħorġu blanċa. Joħorġu mill-inqas 14 mil nautiku il-barra minn Marsa Xlokk għax għal ħajamlu fuq Hertz Bank. Xita, xemx, maltemp, mewċoli, tagħmel il-ġurnata tiegħek taħdem bej sema u ilma, u mbagħad terġa' tagħmel xi oħra dieħel flaxija fil-maltemp. Dan it-tip ta' karriri li rridu noħolqu liż-żgħażagħ tagħna. Dawn huma. Kumment illi għala kritika qawwija fejn numru ta' persuni spjegaw li l-Labor mhux biss qed ikun negattiv immens, imma anke juri diżrispett lejn dawk li jaħdmu fuq il-baħar. Fil-fatt tkellmet ukoll persuna li taħdem fuq il-Gozo Channel li spjegat illi xemx u xita xorta waħda dawn il-ħaddiema jridu jorbtu l-vapur u jistinkaw biex joffru servizz. Kummenti oħrajn spjegaw li l-baħara u s-sajjieda jagħmlu xogħolhom dejjem, għal kontrarju ta' Roberta Bela li meta jara l-maltemp jaħrab. Fil-waqt li oħrajn spjegaw li meta qabel jqabbad il-baħara joħorġu t-tanker mill-bajja ta' Marsa Xlokk waqt xi maltempata dak ikun periklu kbir ukoll u tennew illi mhux kulħadd għandu xorti tajba illi jmur Raguża jieħu ġelad bil-jott jew inkella bl-iskorta tal-pulizija. Intant kien hemm min spjega illi bl-argument ta' Roberta Bela u attakka diversi professjonijiet, inkluż is-soldati li joħorġu fuq il-baħar lejn u nar tas-CPD, tat-tugboats, tal-laneċ, dawk illi jaħdmu fis-salvataġġ, inġiniera, surveyors marittimi, għaddasa professjonali u anka is-sajjieda.